Sitt klab sportivi naqdu ma' 20 ta' klabs u assoċjazzjonijiet sportivi oħra li fl-aħħar snin ingħataw titlu fuq l-art li okkupaw għal skop sportiv. Fi stqarrija l-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima għalli xpruna din l-inizjattiva quddiem il-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika biex aktar proprjetajiet tal-Gvern jgħaddu għan taqdiet sportivi. Il-klabs huma Rinella Tennis Club, il-Malta Model Aircraft Flying Association, Senglia Athletics Football Club, Floriana Football Club, Burmarrat Football Club u Slima Wanderers Football Club. Il-Ministru Grima ġie kwotat jgħid kif għaqdiet sportivi li għandhom titolu kemm ta' kera jew ta' ċans temporanju fuq art li okkupaw għandhom il-possibilità li jkattru l-isport u għalhekk ikomplu jikbru u jimirħu fil-qasam sportiv tagħhom. U għażiet jgħid li l-Gvern huwa konxju li għatem għaqdiet sportivi li m'għandhomx titolu fuq l-art u għalhekk qed ikompli jimpenja ruħu biex jgħin lil dawn il-klabs. Intant matul l-istess laqa il-Kumitat approva wkoll b'mod unanimu it-trasferiment ta' qatt ta' artijiet mill-Awtorità tad-Djar lill-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli. Dan it-trasferiment jinvolvi art fil-Fgura f'Ħalkirkop f'Marsa Skala u f'San Ġiljan fiż-żona ta' Ġorni. Fi stqarrija l-Ministeru l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli qal li ntlaħaq ftehim sabiex dawn l-artijiet jgħaddu b'ċens perpetwu favur il-Fondazzjoni. Għalli dawn l-artijiet se jkunu jistgħu jinbnew għal skopijiet ta' akkomodazzjoni affordabbli b'tali mod li l-potenzjal sħiħ tagħhom ikun jista' jitgawda mill-benefiċjarji tal-Fondazzjoni li jeħtieġu l-għajnuna sabiex isiru proprjetarji ta' akkomodazzjoni affordabbli.